Mela Ministru, rimarkajt inti stess Jason Azzoppardi huwa Shadow Minister għall-Ġustizzja. Kemmu kredibbli issa Jason Azzoppardi Shadow Minister ta' Ġustizzja quddiem dan ir-rapport aħrax minħa tal-Awditur Ġenerali? Jason Azzoppardi naħseb huwa l-iktar politiku li pontifika, li jipprova jgħallem x'inhu tajjeb u li jipprova jgħid ħadd ieħor kemm qed jagħmel ħażin. Meta fil-verità Jason Azzoppardi huwa il-politiku li ġie kkundannat għal darb'oħra mill-Awditur Ġenerali. Diġà ġie kkundannat numru ta' xhur ilu meta kien instab li l-elezzjoni kien iqassam proprjetajiet tal-gvern lill-kostitwenti tiegħu. Issa għandna rapport qiebes ħafna, naħseb huwa l-iktar rapport qiebes li qatt ħareġ minn Awditur Ġenerali fil-konfront ta' politiku fl-aħħar snin fejn qed jingħaċċa rotont li Jason Azzoppardi għandu jerfa' ir-responsabilità politika tiegħu minħabba negozju li wassal biex proprjetà tal-gvern li tiswa l-miljuni spiċċat għand benefattur tal-Partit Nazzjonalista biex xejn. Din hija l-verità u Jason Azzoppardi għandu jerfa' dik ir-responsabilità. Però id-domanda hija l-peace huwa fuq Simon Busuttil. Li Simon Busuttil huwa politiku li nkollu għaddej jgħid dwar il-politika onesta, għandu test ta' kredibilità u naraw jekk għal darb'oħra hux se jgħaddi minn dan it-test jew ifalli minn dan it-test. Fis-snin li għaddew falla minn dawn it-test u se naraw din id-darba Simon Busuttil se jagħmel. Però ftit minuti wara li ħareġ il-rapport tal-Awditur Ġenerali stqarrija minn Jason Azzoppardi li jgħid li l-Awditur ma sabbux ħati. X'tikkummenta dwar dan? Irid ikollok wiċċ biex inti wara li taqla kundanna kbira bħal dik mill-Awditur Ġenerali flok tammetti għall-inqas l-iżball li għamilt u flok terfa' responsabilità tiegħek toħroġ tippreżenta l-fatti daqs li kieku l-Awditur Ġenerali faħrek u qallek kemm inti bravu. Irid tkun verament ipokrita politikament, persuna li tagħmel hekk, u Jason Azzoppardi żgur ma jixraqlux ikun il-kelliem tal-ġustizzja, tad-demokrazija, tad-drittijiet taċ-ċittadini għaliex Jason Azzoppardi it-track record tiegħu juri illi huwa jikser il-prinċipji l-iktar bażiċi tal-governanza u iktar minn hekk ikun kompliċi flimkien ma' benefatturi tal-Partit Nazzjonalista biex proprjetajiet tal-gvern li huma ta' valur miljonarju jispiċċaw għand ħadd ieħor bi ftit flus.